L-ikbar biċċa informazzjoni li jkollkom intom bħala psikjatri hija l-esperjenza suġġettiva tal-bniedem. Li jiġi jgħidlek qed inħoss nimdejja, isma' imma żied di issa tħoss nifta taħjar. Bla soġġettiva wkoll għax tittuħ informazzjoni minn in-nista madwar, għax ħafna drabi n-nista madwar jibdew jarfu affarijiet qabel persuna tibda tarafhom. Għax jiena moħħi dejjem preparat biex joħloq sens mill-esperjenza tiegħi. Jekk jiena qed inħossni dejjem għaddej minn fażi, dejjem stressjat, dejjem inkwetat, moħħi jifhem jagħmel narrattiva għalfejn qed iħossni hekk u kultant jista' jmur f'punti li ħadd ieħor jibdew ma jagħmlux sens ta' fejn persuna tibda ssir taħseb ħażin u tewden u tissuspetta u tħossha inkolwaniżi u ta' madwar jindunaw tipo da mhux inti imma dak jiena ngħid imma mhux vera, tipo vera qed jiffollowjawni jew vera qed tiġib ruħha b'mod suspettuż. Allura tibda toħloq dik in-narrattiva biex tagħmel sens mill-esperjenza. Għalhekk trid imbagħad il-collateral history biex tifhem iktar x'inhu jiġri. Apparti l-esperjenza suġġettiva trid l-esperjenza oġġettiva. L-esperjenza suġġettiva tal-pazjent. Tal-persuna li l-esperjenza fenomenoloġika. Sewa. Li inti tifhem il-fenomenoloġija ta' x'inhu jiġri, li hija xjenza fija nifisha. Sewa. Mbagħad għandek l-oġġettiv madwar, mbagħad għandek il-mediku, l-imaging tal-moħħ, per eżempju, skont tara patterns u tara kemm xi tip ta' cognitive disorders jew xi tip ta' encephalitis. Dak it-tip ta' imaging li qed tgħid, per eżempju, dak tip ta' testijiet f'Malta jsiru. Iva. Lucky aħna għandna tipo facilities ta' maraj tajbin. Għandna PET scanning li jagħti level ieħor ta' dettall. Għalli ma raġuni tibgħatu n-nies biex jagħmlu da tip ta' testijiet. Jiddependi, per esempio, f'cognitive disorders, jinnaf xi ħadd jien għandi 58 b'bdiet depression l-ewwel darba f'ħajti. Mhux spjegabbli ċirkustanzi tajjeb li tiskrinja xi problemi ta' cognition ma mhux qed taqbad xi ħaġa fil-bidunet. Ġifieri dejjem tifhem minn fejn ġejja xi ħadd early 60s preżentat hallucinations l-ewwel darba f'tiphom mhux tipika dik ħaġa, allura tifhem il-bioloġija ta' xi jkun qed jiġri hemmhekk. Ġifieri, mela, l-assessment isir billi naraw l-esperienza tal-bniedem, titkellem ma' nies qrib tiegħu jew tagħha u tgħidlek jgħidulek isma' l-imġiba tiegħu għandha din ix-xejra u qed jiġu dawn l-affarijiet, u mbagħad hemm the medical component. Medical component. Sewa. U mbagħad minn hemmhekk tażlu l-imxorta ta' terapija jeħtieġ il-pazjent. Tagħmel treatment plan, pjanta li mhuwiex mediċina biss. Sewa. Anzi, importanti. Huwa taħlita. Tara li kull ma tagħmel hemm evidenza għalfejn tagħmlu għandek tista' tissapporti għall-għażla tiegħek, jekk inqala xi ħaġa tista' tispjega għalfejn għamil dak. Irrakkomandaj dak li rrakkomandajt mhux random l-affarijiet, tituża xjenza, tituża kollox biex tagħmel xogħolok sew. Mela, tlaqna?